سلم لك ينا فرانس غريشي دي نجي ما امسلي لي بيش نلقى قال البروغرام يهور لم بي او فيليم لي عدو لونيوني اوروبيا ومالتا بموت بارتيكولاري انحزدو بالرزينيا تال كوميسيرو تال الصحة والكونسوماتور جون دالي دان البروغرام مستري تول في المرتو تال كاس دان انحلوخ في البروċess لي عدي بħalissa بالاوتوريتي كومبتنتي كيف مالتا كيف كول في اوروبا Madan kollu ma tistax ma semmix li hija l-kwistjoni tal-lobbying minnaħa tal-industrija qawwija u b'saħħitha ħafna l-industrija tat-tabak. Il-lobbying jista' jsir kemm minn persuni kif ukoll minn organizzazzjonijiet li lan tagħhom ikun li influwenzaw jew jittantaw jinfluwenzaw lill-leġislatur biex fil-liġijiet li ħejji jekk ma jaġġovelahomx għalmenu ma jafasahomx iż-żejjed. Din il-ġimgħa minn Strasbourg l-Ewroparlamentari Laburista Professor Edward Cicluna, nixtieq nittrattam jew eżattament dan is-suġġett, il-lobbying. Nsellimek professur nilqek magħna għall-programm. Kif qed lit-telespettaturi din il-ġimgħa inti tinsab fi Strasbourg, fejn konvint li anki hemmhekk ir-riżenja ta' John Dalli għadha foqhom kulħadd. Miegħek xtaqt niddiskuti dwar il-lobbying, il-lobbying kemm huwa influwenti u kemm huwa legali. Nsellim lek Fransu, nsellim it-telespettaturi tal-programm. Għamlek qiegħed fi Strasburgu u bħalma għadt il-kontroversja dwar l-eks kummissarju John Dalli għadha għaddejja u fin-nofs tal-kustjoni hemm il-lobbying. Il-lobbying huwa il-metodu kif membru parlamentari Ewropew jew nazzjonali ikun influwenzat minn opinjonijiet diversi ta' setturi ekonomiċi, industriali, jew anka persuni. F'demokrazija, meta hawnhekk fil-Parlament qed nagħmlu liġijiet, huwa importanti li nkunu nafu kif jaffettwaw lill-familji, kif jaffettwaw lin-nies fin-negozju, kif jaffettwaw ċertu setturi. Ġifieri m'hemm xejn ħażin, anzi huwa importanti illi huma jagħtuk l-informazzjoni kollha. Pereżempju, il-unions u l-employers għandhom organizzazzjoni li fil- pajjiż tagħna tissejjaħ l-MCSD fejn jitkellmu u jippruvaw jinfluwenzaw lill-gvern għaliex huma jemnu f'dik il-pożizzjoni. U l-istess ħafna nies fin-negozju ingħaqdu f'assoċjazzjonijiet, federazzjonijiet u bodies oħrajn illi xogħolhom huwa illi jaraw illi l-liġijiet ma jimpattawx ħażin l-attività tagħhom. U allura jorganizzaw rwieħhom kemm jista' jkun jagħmlu submissions, jagħmlu rapporti, jibgħatu karti, jagħmlu meetings, jiltaqgħu. Hemmhekk m'hemm xejn ħażin għaliex hija parti mid-demokrazija. Issa s'intendi iktar ma jorganizzaw rwieħhom nies jew industri li huma tal-flus, iktar se tkun iktar l-influwenza se tkun iktar qawwija. Hawnhekk jekk mhux fi Strasburgu meta nkunu fi Brussell ikun hemm organizzazzjonijiet hemm madwar 5,000 reġistrati lobbyist, imma jaħsbu li jista' jkunu anka 20,000 organizz kollha stabiliti hemmhekk bil-bini tagħhom, bil-flus, u jippruvaw kemm jista' jkun jinfluwenzaw lill-membri parlamentari illi jgħidulhom isma' din liġi sa timpatta ħażin fuqna, kieku jsir hekk u kieku jsir hekk mod ieħor. Jiġifieri dan huwa l-lobbying li wieħed ħafna jitkellmu fuqu. Għas fl-isfront li għadek kemet, ħafna mill-NGOs huma favur il-trasparenza, huma inkwetati dwar il-prattika, huma kritiċi ħafna għal mod kif l-industrija l-kbar jimmonopolizzaw il-lobbying. Il-Parlament Ewropew bħala entità, x'inhu jagħmel biex ma jkunx hemm konflitt ta' interessu biex tidher aktar trasparenza? Issa s'intendi, meta inti għandek, sew jekk hux f'Washington l-Amerika jew inkella fi Brussell jew inkella fil-Parlamenti Nazzjonali, dat tip ta' organizzazzjonijiet wieħed jistaqsi imma l-liġijiet eżattament min qiegħed jagħmilhom, min qed influwenzhom daqshekk bil-qawwi. Għalhekk qegħdin fejna fil-industrija tat-tabak, l-industrija taż-żejt, l-industrija tal-farmaceutika, il-banek. Dawn huma qed nitkellmu industriji kbar, enormi, li għandhom saħħa qawwija. Illi jippruvaw jippersuadu, jisibu ekonomisti u nies illi jikbu l-om rapporti simpatija lehom. U għallura sajkon, allura għalek l-NGOs li huma specializzati li kunem trasparenza, iridu li kunu jafu min qiegħed influenza. Iġviri għandu jkunem l-awernet reġistru fejn kull min qiegħed jipprattika dan il-lobbying għandu jiġi reġistrat. Kull meeting li jsir fil-Parlament jew barra, il-membru parlamentari huwa fl-interess tiegħu illi
jinforma li l-kulħadd dwaru, m'hemm xejn ħabi, ġifieri dwaru, dwar dan laqat. Hemm laqat u laqat. Hemm laqat ikunu fil-miftuħ fejn ikun hemm ħafna membri parlamentari jattendu u jkun fil-miftuħ. Hemm laqat li jkunu fl-offiċċju jew inkella f'xi restaurant hemmhekk fil-Brussell hemm ħafna restaurants fejn isiru laqat għaliex dawn l-industri jkunu jridu jippratikaw dak li jridu l-lobbying li jkunu anke bħal feri u esibizzjonijiet, però l-lan tagħhom huwa l-influenza. L-importanti li wkoll huwa u dawn l-NGOs qegħdin jaraw illi il-membri parlamentari ma jkollhomx konflitti ta' interessi. Ma tistax inti taħdem ma' industrija u mbagħad tipprova tifavorixxiha dwar xi amendi li tipprova tagħmel f'rapport. Hemm ħafna metodi u għalhekk għandna kodiċi ta' prattika illi inti tiddikjara minn snin qabel li tidħol hawnhekk, ġifieri meta tkun hawnhekk tajt fejn kellek il-connections tiegħek qabel ma tħall fil-Parlament u anke bħalissa. Il-flus, ir-rigali li taqla, eċetera, irridu jkunu kollha dikjarati u jekk ikunu ta' ċertu valur għandek tirriturnhom lill-Parlament Ewropew. Bekk inti tara illi l-interess pubbliku jasal għalih il-membru parlamentari mhux billi jiġi influenzat bil-forza u bis-saħħa, imma billi jisma' kulħadd jarblu sew u mbagħad jiddeċiedi meta jasal biex jagħmel ir-rapporti bħal ma nagħmlu aħna u jew inkella jressa ammendi biex fl-aħħar mill-aħħar ikollna liġijiet li jkunu veru fl-interess pubbliku. Għara l-esperienza ta' aktar minn 3 snin bħala membru parlamentari Ewropew u konvint li l-lobbying jinstema ħafna fil-kurrituri tal-Parlament Ewropew. X'inhu l-parir tiegħek tawhed ta' kif wieħed għandu jittrattu? Kulħadd għandu l-istil tiegħu, però jekk ikollok tagħti pariri naħseb li to play it safe għaliex nafu li dawn jistgħu jġibuk fin kwiet u nkwiet kbir, għandek tiffolowja ċertu prinċipji. L-ewwel nett huwa li l-aħjar u li tiltaqa' fil-lobby mal-lobbyist huwa fil-miftuħ. Idealment fil-preżenza ta' membri parlamentari oħra, jsir konferenza, jsir dana, u mhux fil-magħluq. Dik hija għalija huwa prinċipju li nħobb inżomm jiena. It-tieni nett kemm jista' jkun jekk dan għandhom xi jgħidulek jibgħatuh. Jibgħatuh bil-posta, jibgħatuh b'rapport. M'hemmx għalfejn jiġu fil-kamra tiegħek u jippruvaw jibbrainwashjawk biex ngħidu hekk u jitfgħu pressure fuqek biex inti tara il-point of view tagħhom. Jiġifieri dak huwa metodu ieħor għaliex u jekk ikollok tiltaqa' l-aħjar huwa li tiltaqa' fil-Parlament Ewropew fejn inti jarak kulħadd u mhux b'nadi oħra. Dak huma għajti naħseb illi huwa favur l-MP illi kemm jista' jkun trasparenti illi jiddikjara fil-miftuħ ma' min jiltaqa' iżomm reġistru tiegħu jekk ikunx pubblikat fuq il-website tiegħu le hija affari tiegħu, però u iżomm ukoll kemm jista' jkun mal-kodiċi ta' prattika. Aħna dejjem saqsejna li ma kenniex gwidi fil-passat. Meta wieħed jistiednek u jekk se jistiednek se jħallas biljett. Inti taċċettaħ dan biex tmur dik il-konferenza jew le. Ġifieri dan għandu jkun hemm u fil-fatt issa qed ikun hemm kodiċi ta' pratika li wieħed għandu jiffolowja biex kemm jista' jkun di trasparenza jirrispetta, jar il ma jkollux konflitti ta' interessi u iktar ma jinforma u jżomm saħla mal-art u jiltaqa man-nies. U għalhekk id-dur tudur huwa l-aħjar lobbying li jista' jkun għaliex inti qed tisma' l-familji kemm jista' jkun madwar pajjiżek. U tiltaqa' ukoll ma' organizzazzjonijiet bħal Mat f'konferenzi fejn inti tista' titkellem u tagħti l-opinjonijiet tiegħek. Jinaħseb dawn huma prinċipji li jresqu lejn it-trasparenza u nnuqqas ta' konflitt ta' interess illi jkun ta' periklu li mbagħad tibda taqa' minn naħa illegali għalli tibda tersaq lejn prattiċi illi ikunu dubjużi u jistgħu waslu wkoll għall-inkwiet. Niqaf hawnhekk Franz u nsellem lilek u l-kulħadd. Suġġett mill-aktar interessanti li ċertament irid ħafna aktar ħin biex wieħed jiddiskutih. Nirringrazzjak profs u nagħmel appuntament miegħek u ma' telespettaturi għal bħallum ġimgħa għal programm ieħor l-MP Wint li matulu jkun diskuss xi suġġett ieħor ta' attwalità. Sa dakinhar nawguralkom is-snim u s-saħħa. Nsellmilkom.